nisimok tkellimna llum fis-skien. Il-kelma tiegħek tkun id-dar li keċċib l-amin. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Merħba bikom, iltqajna fid-dar talla biex wara li il-mulej tagħna 6 ijiem ħantoħ 3 kwarti biex ngħidulu grazzi mulej tal-ġimgħa li għaddiet u nitolbu għall-ġimgħa li ġejja. Dil-quddies se nofru għal benefatturi kollha tas-santwarju għal dawk li talbu lill-rettur min jaf kemm ikun hawn nies li jgħidulu klopalija min għandu testijiet, min għandu hekk, min għandu l-mart. U aħna wkoll kull wieħed minna ġab miegħu il-problemi tal-familja. Ejjew nippreżentaw il-mulej naraw ftit kif aħna malla mal-proxmu ma tal-familja u ma ta' barra u nitolbu maħfra lil Alla. In salvazzjoni ta' min jittama fik, mulej ħniena. In tama ta' min imut fidejk, Kristu ħniena. Int għena tal-qaddisin kollha, mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nfaħru l-Alla, glorja lill-Alla fil-għoli tas-smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuġieħ, irroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qattab tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek l-ogħla Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. Ħares lejna u Alla li taħlaq u tmexxi kollox, u għatina li naqduk qalbna kollha biex inġarbu l-qawwa tal-ħniena tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari il-ktieb tal-Profeta Iżajja. Sid il-mulej fetaħli widinti u jiena ma webbist rasi ma rġajtx lura. Tajt dari lil dawk li kienu jsawtuni, ħaddejja lil dawk li kienu jnitfu lil ħiti, ma ħbejtx wiċċi mit-tajjir u l-bżieq. Sid il-mulej jenni, għalhekk ma nitħawwaċ, għalhekk għamilt wiċċi bħażniet, jien naf li ma jkollix imnix nistħi. Dak li jagħmel ġustizzja miegħi jinsab fil-qrib, min se joħodha miegħi? Ħanoqogħdu għall-ħaq flimkien, min hu kontrija? Ħajersaq lejja, ara Sid il-mulej jenni, min se jagħtini t-tort? Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali ngħidu flimkien. Jien nimxi quddiem il-mulej fart il-ħajjin, jien nimxi quddiem il-mulej fart il-ħajjin. Inħobb il-mulej għax sema leħen it-ħannin tiegħi. Għaliex hu tani widen fil-jum li fih se jaħtlu. Ngħidlu flimkien, jien nimxi quddiem il-mulej fart il-ħajjin. Il-ħbula tal-mewt dawruni, l-irbiet tal-imwiet ħakimni, fin-niket u lem sibt ruħi, imma isem il-mulej sejjaħt, mulej nitolbok salvani. Ngħidu flimkien, jien nimxi quddiem il-mulej fart il-ħajjin. Ħanin il-mulej u ġust, twajjeb u Alla tagħna, iħares id-dajfa l-mulej, jien kont makus u hu ħelisni. Ngħidu flimkien, jien nimxi quddiem il-mulej fart il-ħajjin. Għax mill-mewt ħelis lil ħajti, lil għajnejja mid-dmuħ,
u l-riġlejja mitfixkil. Jien nimxi quddiem il-mulej fart il-ħajjin, ngħidu flimkien. Qari mill-ittra ta' San Ġagbu Apostlu. X'jiswa ħuti li wieħed jgħid li għandu l-fidi jekk ma jurijiex fl-emil tiegħu. Jaqgħu tista' ssalvah din il-fidi? Jekk ħuk jew oħtok ma jkollhomx xilbsu u jonqoshom l-ikel ta' kuljum u wieħed minnhom jgħidilhom: morru bisliem, isħnu u kulu sa tixbu, bla ma jagħtihom dak li hu meħtieġ għall-ġisem, dan x'jiswa. Hekk ukoll il-fidi, jekk tkun waħida u ma jkollix l-emil, tkun mejta fiha infisha. Imma xi ħadd jista' jgħid: inti għandek il-fidi u jiena l-emil. Urini l-fidi tiegħek mingħajr l-emil u jien nurik il-fidi tiegħi mill-emil tiegħi. Il-kelma tal-mulej. Qumu bil-wifqa għall-Evanġelu. Ma jkun qatt li niftaħar jekk mhux bis-salib ta' Ġesu Kristu li bih id-dinja hija msalba għalija u jien għad-dinja. Alleluja. U meħtieġ li bin il-bniedem ibati ħafna. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu telaq flimkien mad-dixxipli tiegħu l-irħula ta' Ċesarija ta' Filippu. Huma mexjin li d-dixxipli tiegħu għamlilhom din il-mistoqsija: min jgħidu n-nies li jien? Weġbuh qalulu Ġwann il-Battista, oħrajn Elija, oħrajn wieħed mill-profeti. Imma staqsihom: imma intom min tgħidu li jien? Qabes Pietru qallu: int il-Messija. Imbagħad ordnalhom ħafna biex ma jitkellmu ma' ħadd fuq. U beda jgħallimhom fuq li kien meħtieġ li bin il-bniedem ibati ħafna, ikun miċħud mill-anzjani u mill-qassisin il-kbar u l-kittieba, joqtluh u wara 3 ijiem jerġa' jqum. Fuq dan kellimhom ċar. Pietru ġibdu leħ u beda jlumu. Iżda Ġesu dar iħares lejn id-dixxipli tiegħu u ċanfar lil Pietru u qallu: itlaq minni. Itlaq minn qudiemi ja Xitan. Għax m'intix taħseb fil-ħwejjeġ talla, imma f'dawk tal-bnedmin. Sejjaħ lejh in-nies flimkien mad-dixxipli tiegħu u qalilhom: jekk xi ħadd irid jiġi warajja, għandu jiġħad lilu nnifsu, jerfa' salibu u jimxi warajja. Għax min irid isalva ħajtu jitlifha, imma min jitlef ħajtu għall-imħabba tiegħi u tal-Evanġelju isalvaha. Għax x'jiswielu l-bniedem jekk jikseb id-dinja kollha u imbagħad jitlef ħajtu? Il-kelma tal-mulej. Sabiħ ħafna tal-Evanġelu ħanaqsmuh fi 3 xeni. L-ewwel xena: Kristu qiegħed ma' 12 il-dixxiplu, ma' 12 l-apostlu. U fettu li jagħmel servej illum dari ma tantx kienet komuni, llum kulħadd komuni. Imma in-nies x'inhu ma jgħidu fuqi? Staqsihom. U minn beħallu ħaġa ma qallu oħra, imma Kristu mhux dak li jinteressah xi jgħid ħadd ieħor. Intom min tgħidu li jien? Mistoqsija diretta. Kieku Ġesu jistaqsija lili u lilek issa, inti issa kif tirrispondi malajr? Jekk tħobbu tgħidli Kristu l-aqwa ħabib għandi,
Jekk inti I don't care, insomma nfittxu taf meta jkolli bżonn nfittxu. Intom min tgħidu li jien. Imma ra Pietru għax kien iħobbu. Pietru taħ l-aqwa titlu lil Kristu. Int il-Messija. Issa, Pietru ma kienx xi teologu daf, xi professur tal-Università, Pietru sajjiet. Int il-Messija, jiġifieri int li bent Alla. U verament nistgħu ngħidu li Kristu taħt ċabċipa. Prosit, Piet. Di mhux minn moħħok qed taf, imma x'ispirak missieri. Aħna qed nagħmlu l-Vanġelu ta' San Mark. San Mattew ukoll jikdbu dal-episodju din il-ġrajja u żejt. U Kristu dakinhar tant baqa' impressjonat bir-risposta ta' Pietru qallu int għażlu bħala papa. Inti Pietru u fuq din il-blata jien minn il-kinsa tiegħi. Mela verament hawnhekk Pietru ħareġ ta' raġel. It-tieni xena m'għaddewx 2 minuti. U Kristu tieni xena baqa' mad-dixxipli imma rrid jurihom xi kwalità ta' Messija jien. U beda jgħidilhom. Messija, inti x'tifhem bil-kelma Messija? Kristu kien qed jifhem jiena Messija li ġejtaw biex niġi msallab għadnu bit-tiegħi tiegħek tagħna mill-ewwel wieħed sal-aħħar wieħed. Dak hu l-Messija. U għalilhom illum l-ewwel darba li ħabbar li sa jmut msallab. U għalilhom jeħtieġ li bin il-bniedem ibadi ħafna, jiġi arrestat, jiġi kundannat u jiġi msallab. Min jaf Pietru xpar widna nfetaħ għax qatt ma qalilhom xejn qabel fuq dil-ħaġa. Ma niżlitlux tajjeb ta' Pietru. X'qed jgħid? Da Messija suppost jikmanda. Da qed jgħid. U beda ilumu ġifieri jitlewwem miegħu, ma tagħmel xi waħda ta'. Int il-Messija tħallihom isalbuk jew u jarrestawk u joqtluk u jikkundannaw, ora ma tagħmel xi waħda. Sintendi għax kienu iħobbu. Imma Kristu l-ewwel taħt ċabċipa 2 minuti wara sajteħ ċanfira kbira. Itlaq minni. Ja xetan. Lil Pietru sejjaħlu xetan fil-Vanġelu ta' San Mark qatt Kristu ma qal lil xi ħadd xetan. Ħlif lil Pietru. ċanfira goffa, ibsa. Għaliex għallu ja xetan. Għax ix-xetan fit-tentazzjonijiet tad-deżert. It-tanta hekk lil Kristu u tmut xejn u tissallab xejn. Ara intik slatin kollha, s-saltniet kollha inti jomlok u tissallab xejn. Għax ix-xetan ma rridx li l-Messija jissallab biex jifdini lili u lilek. U Pietru mingħajr ma kien ma ġeħ f'moħħu. Allu għamillu l-istess tentazzjoni ta' xitan. U tmut xejn mela ma tarax tħallihom joqtluk jew mela x'nagħmel. Itlaq minni ja xitan. Dik ċanfira. U għallu għaliex ta' sejjaħlu xitan għax int qed tirraġuna mhux kif jirraġuna Alla, mhux kif jaħsibha Alla, imma kif jaħsbuha l-bnedmin. Aħna l-bnedmin hekk naħsbuha, tista' tiffranka s-sakrifiċċju u s-salib, frankah. Kristu le, ġew biex jagħmel ir-rieda tal-missier. Ja xitan, itlaq. U din kienet tant lezzjoni kbira għal Pietru li baqa jiftakar omru kollu. U minn dakinhar tgħallem
illi l-ewwel tpoġġi il-ħsieb ta' Alla u mhux il-ħsieb tal-bnedmin. U niġu għat-tielet xena. Wara li kien biss mal-apostli sejjaħ lin-nies u sa jagħmel dikjarazzjoni milli jidher importanti. Għax issa lin-nies kollha u lill-apostli sa jgħidulhom qedtilkom jien xi kwalità ta' Messijas nkunu veru, jien sa nagħżel id-dibatija. Issa ħanejdilkom intom xi kwalità ta' dixxipli rriedkom. Min irid jimxi warajja, mhux se jabdek mon, oktaf jimxi warajja bil-fors, le. Min irid jimxi warajja għandu jiġħad lilu nnifsu, jerfa' salibu u jimxi warajja. Xi fisser? Kif trid tkun dixxipli tiegħi? Il-kulħadd l-ewwel lili. Trid tirraġuna kif jirraġuna Alla u mhux taħsibha kif taħsibha d-dinja. Dan huwa test għalija u għalik għaliex. Trid tażel jew timxi mal-kurrent tad-dinja. Jew timxi kif jaħsibha Alla. Kif taħsibha d-dinja? Id-dinja x'tażillek? Id-dinja tażillek it-triq tas-supervja. Kristu it-triq tal-umiltà. Id-dinja tażillek it-triq tal-vizzi. Imxi fil-vizzi x'importa. Kristu jgħalmek it-triq tar-rażan. Id-dinja tgħalmek tivvendika ruħek. Ma nisemgħuhiex dejn iksirilu, pattilu, għamilu. Kristu jgħidek tażel it-triq tal-maħfra. Id-dinja tgħidlek għażel it-triq tal-ġlied, uża l-ponnijiet. Kristu itlob għal min jisħtek. Id-dinja tażel it-triq tal-mibeda. Kristu le, triq tal-imħabba. Għażel, issa fidejk. Għandek żewġ triqat. Ara x'inhi tgħidlek id-dinja, wara x'inhi jgħidlek Kristu. Test diffiċli għalija u għalik li ma triq sa naqbad. Jekk inti trid tkun verament dixxiplu, li ħanibda minni, jekk jien irid nkun verament dixxiplu, irid nagħżel lilu. U mhux affarijiet oħra tad-dinja. U nispiċċa b'daqsxejn ta' storja antika dell-istorja. U kien qala poeta mill-Persja, dispjaċini m'għandix ismu, jien qrajta bit-Taljan. U ilu li kitibha dil-parabola, jiġifieri storja b'lezzjoni, min kitibha ilu li kitibha 900 sena u baqgħet tagħlima importanti. X'tgħid l-istorja? Storja b'tagħlima. Kien hemm wieħed sultan u kien għaddej mid-deżert bil-followers tiegħu, bil-korteġjani, bil-qaddejja. U fuq il-ġemel tiegħu kellu il-kaxxa tad-djamanti tiegħu. U l-ġemel tfixkel. U x'ħin tfixkel dil-kaxxa tad-djamanti waqgħet minn fuq il-ġemel. Is-sultan baqa' fuq il-ġemel imma l-kaxxa waqgħet. U l-ġawar tferxu l-għawnu lin ġor-ramel. Is-sultan kien galantom u qallu l-followers u l-qaddejja ara ntikom permess, fitxu l-ġawar, dak jintilfu ġor-ramel, fitxu l-ġawar u ħuduhom. Kelma kienet, kulħadd beda jfittex ġor-ramel, ġawar titlifhom. U s-sultan baqa' sejjer għalhom it-triq. U minn dak kollha li kienu madwaru, wieħed biss baqa' miexi warajh. Is-sultan baqa' mistaġeb, ħares leh. Qallu ħabib, inti kif m'għamilx bħall-oħrajn? Is-soltu mhux hekk, aħna bħall-oħrajn nagħmlu kif jagħmel wieħed jagħmel ieħor. Kif m'għamilx bħall-oħrajn?
isimuh x'risposta ta'. Dmiri hu li nimxi wara s-sultan tiegħi. Minnek jimportani mhux mill-ġawwar tiegħek. U baqgħet storja sabiħa. Minnek jimportani mhux mill-ġawwar ta' dinja. Ħadd ieħor fettex il-ġawwar u insi ħaddieħor is-sultan. Imma dan il-qaddej ħareġ ta' raġel minnek jimportani mhux mill-ġawwar tad-dinja. Kieku kapaċi ngħidha jien Ġesu, minnek jimportani mhux minn dak li toffri d-dinja. Għaliex kif spiċċalna Kristu llum? X'jiswielu l-bniedem li jikseb id-dinja kollha u mbagħad jitlef ħajtu? Jiswielu xi ħaġa? Ma jiswielu xejn. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Ejjew nistqarru il-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed, il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx, u f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissem il-Missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu għalina bata dat Ponzju Pilatu, mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn belwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u jiet fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem u fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Iben li hu meqjum u weġġa' flimkien mal-Missier u mal-Iben u li tkellem f'hom il-profet fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar ma'mudija waħda għal maħfra tad-nubiet u nistenna l-qawma mill-wiet u l-ħajja ejjew b'qalb sobiena jiddispjaċina minn kif irraġunajna matul dil-ġimgħa jekk irraġunajna ħażin u ma ħsibniex kif ħaseb Alla. Kun mal-Knisja tiegħek mulej jew tistieden lill-bnedmin kollha biex jindmu minn dnubietom nitolbu. Ikollok ħnina mid-dinja u oħlok qalb safja u ġeddet ruħ sawfja f'kull bniedem nitolbu. Jekk kataw bnedmi li jwebsu qalbhom fid-dnub, anqal il-qalb tagħhom mulej ħajarfu l-miżerja tagħhom u jikkonvertu nitolbu. Dawwa l-għajnejn ta' qlubna biex narfu xi trid minna biex nagħmluh u nwettquh f'ħajjitna nitolbu. Nixtieq nitolbu għal żewġ pajjiżi bħalissa, l-Afganistan u Ħajiti. Verament il-popolazzjonijiet għaddejjin minn żmien diffiċli għalihom kollha nitolbu. Smana nżidu xi talba personali. Saħħaħ mulej il-fidi, it-tama u l-imħabba tagħna biex noġbu lilek f'kollox bi Kristu Siedna. Amen.
Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Kristu bħala Messija offra lilu nnifsu s-salla fuq is-salib. Aħna hawnhekk llum se nġeddu l-istess sakrifiċċju b'differenza. Dakinhar kien hemm id-dem jixteret, illum le. Ma l-istess offerta Kristu sa joffri lilu nnifsu il-Missier Etern għadnu bit-tiegħi tagħkom u ta' kulħadd. Mela s-saċerdot fisimkom se jitkellem mal-Missier. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Ħenna għalina mulej u isma' t-talb tagħna, ilqa' bit-tieba dawn l-offerti tal-qaddejja tiegħek biex l-offerta li għal ġeħta ismek saritlek minn kull wieħed waħda minnha tkun tiswa għas-salvazzjoni tal-bnedmin kollha bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l fuq. Niżżu ħajr u nirringrazzjaw lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq, tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna. Mulej Missier Qaddis li dejjem u kullimkien nirringrazzjawk u nroddulek ħajr. Għax int fil-ħnina tiegħek hekk ħabbejtna lilna li baħtilna lill-ibnek il-waħdini Ġesu biex jifdina. U ridtu isir bniedem bħalna f'kollox minn barra fid-dnub biex hekk tħobb fina dak li ħabbejt fih. Bl-ubbidjenza tiegħu fuq il-Kalvarju ksibna mill-ġdid id-doni li konna tlifna bid-diżubbidjenza tagħna, jiġifieri ġejna mifdija. Ejjew għalhekk ninaqdu mal-anġeli u l-qaddisin kollha tas-sema, infaħruh u b'fer kbir intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ogħla tas-smewwiet, mbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-ogħla tas-smewwiet. Min issa sal-missierna inkellmu l-Missier Etern. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qudusija, għaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti tal-ħobs u l-inbit bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejjenata biex mir-rajħi bati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu biex orbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Nħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-fer għaw minn tiegħek, nistennewk sa ma tiġi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-istess Spiritu Santu lilna l-kol jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu għall-Knisja. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerrada mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-iskwijiet is-saċerdoti u l-poplu kollu tiegħek. Ftakar ukoll mulej fħutna
li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha li ftakru f'niesna, rabatna, benefatturi. U dawk li m'għandhom ħadd jitlob għalihom. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Issa jien nitolbu għal ħajjejn, il-bnedmin kollha fil-bżonnijiet kollha tagħhom. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Kristu f'din it-talba daħħal fija 7 talbiet, l-iktar bżonnijiet li għandna. Ngħiduhom flimkien. Missierna li inti fis-smawijiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-sema egda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubiet bħalma naħfru il-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem minn xiex, mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Issa għandna għaw il-Ġesu taħt is-sura tal-ħobs u l-inbid minn issa sa tqarbin sa nkellmu lilu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħarix lejn dubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija s-slim u l-għaqda li int trid fiha, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Bħal aħwa għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla. Danu Ġesu, il-Messija, il-ħaruf talla li jneħħi id-nubiet tagħna l-koll. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. No.
Mument sabiħ bħalissa kif Ġesu qiegħed fil-qeħ ta' qalbna, ejja ngħidulu Mulej inta għalija l-ikbar ħabib, għax meta nħabbatlek tismani u meta nfittxek tilqani. Jew ngħidulu kif qaltlu Mother Teresa llum qaddisa. Jesus, you are my God and you are my all. Mulej, inti Alla tiegħi, għandi lilek, għandi kollox, my all. Nitolbu. Għamel Mulej li jiddon tas-sema li rċevejna, ġifieri r-rigal tal-Ewkaristija, jaħdem ġofina bil-qawwa tiegħu fir-ruħ u fil-ġisem tagħna. U li f'kull ma nagħmlu imexxina dejjem Ġesu u mhux is-sensi tagħna. Bi Kristu Sidna il-Mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru għejxu fil-paċi ta' Kristu. Ismaħħa l-Anja, Sitna Marija, il-Anja ħelwa tana l-Malti, l-Anja l-intizġe minni saqlija winstemet tidwi feluf ta' snin. Imkien? Aziza omna Sitna Marija biddaw l-ħannina tibnek Ġesu. Aziza omna Sitna Marija biddaw l-ħannina tibnek Ġesu. L-ħadd it-tajjeb lil kulħadd.